L-eks Ministru Nazzjonalista Tonio Fenech jaħdem għal kumpaniji rreġistrati f'ġurisdizzjonijiet Sigrieti bħal British Virgin Islands u Jersey. Dan jirriżulta mid-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu li analiżi dettaljata tagħha saret fil-Malta Today. L-istess gazzetta rrapportat kif mill-Kabinett Tonio Fenech spiċċa fil-prattika privata ma' eks uffiċjali tal-Bank of Valletta ftit wara li l-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni ġenerali. Jirriżulta li ftit wara li ma baqax il-Ministru tal-Finanzi, Fenech ingħaqad ma' dawk l-uffiċjali biex sar chairman ta' kumpanija li sit reġistrat tagħha huwa fil-British Virgin Islands. Pajjiż li tant issemma fl-aħħar xhur minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista biex isir attakk fuq iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru. Kumpanija li tagħha Tonio Fenech huwa chairman jisimha Abalone Asset Management u twaqfet f'Lulju 2015. Il-kap eżekuttiv tagħha huwa ċerto Roberto Colapinto. Filwaqt li l-kumpanija hija reġistrata f'post meqjus bħala tax haven fejn xogħol minn Mossack Fonseca li tissemma f'Panama Papers isir bil-bosta. Fil-fatt kienu involuti fit-twaqqif ta' din il-kumpanija Morgan & Morgan li wkoll jissemmew bi prominenza f'Panama Papers. Fenech jagħti wkoll is-servizzi tiegħu lil Marlin Property Holdings u Primero Holdings, kumpaniji li twaqfu f'Malta f'Ġunju 2013 u Settembru 2014. U jservi bħala segretarju ta' dawn il-kumpaniji li s-sit tagħhom huwa First Name Group li wkoll huwa bbażat f'Tax Haven, din id-darba f'Jersey. L-aġir ta' Tonio Fenech iqajjem ukoll mistoqsijiet etiċi li f'pajjiżi oħra waslu saħansitra għal riżenji. Dan minħabba l-mod kif wara l-bidla fil-gvern ma damx ma sab ruħu spalla ma spalla fis-settur privat ma nies li meta kien fil-Kabinett ingħataw karigi pubbliċi. Wara li spiċċa mill-gvern, Fenech inħatar direttur ta' Credorax flimkien mal-eks kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta Tonio De Pasquale. Din hija kumpanija li toffri servizzi ta' pagamenti online lil diversi kumpaniji. Persuna oħra li Tonio Fenech kien ħatar fil-Bank of Valletta u mbagħad spiċċa jaħdem magħha u Deni Publio Rosso. Iż-żewġ persuni huma diretturi f'kumpanija Svizzera. Mal-eks kap eżekuttiv Charles Borch li kien maħtur minn Fenech ukoll u l-istess Rosso, Fenech huwa wkoll direttur fil-kumpanija Valcara Limited, kumpanija li s-sidin tagħha huma Valgeza Limited. Fenech jiddikjara li għandu wkoll xogħol f'numru ta' kumpaniji oħra. Mal-Malta Today Fenech iddefenda l-pożizzjoni tiegħu billi qal li jebda mill-karigi li jokkupa fil-privat ma twassal għal konflitt ma' xogħol tiegħu ta' deputat parlamentari.